Oh, Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills through Christian model. We sing with joy through Santa Rita's praises. To God our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in wreathed hands, blossoms in every season. Sister Teresa, nsellimlek u nilqek għal-programm ieħor tagħna ta' qari spiritwali li tul din l-iskeda qed ilaqqana ma' Santa Rita minn Kaxja. Qed naqra mill-ktieb verżjoni ġdida ta' din il-qaddisa skont sejbiet ġodda. Insejħu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Talba. Santa Rita, li tolbok tenni biex inħares lejk, lejn id-batija li inti għaddejt minna u minkejja kollox mhux biss bqajt temmen, iżda tlabt lil-mulej biex jagħtik xewka mill-kuruna tax-xewk tiegħu biex bekk taqsam miegħu dik l-agonija li huwa ġarrab l-imħabba għalina. Għamel li btalbek anki jien nkun kapaċi niflaħ għal kull batija ħalli meta l-mulej jisejjaħli nieħu l-premju li nibqa' ngawdih għall-eternità bħalma għamilt int. Semmija l-aħħar darba ġvera konna qegħdin nitkellmu fuq it-triq tal-Qdusija Nisranija u bdejt insemmilkom il-qari li jsir fil-Qudiesa fġieħ Santa Rita siltiet li juruna ċar il-kobor tal-Qdusija ta' din il-mara straordinarja. L-ewwel silta kienet meħuda mill-ktieb tal-Proverbi li fiha nsibu kliem ta' twissija lill-uliet u Rita bħala omm eżemplari kienet impenjata fl-edukazzjoni sfiqa ta' wlieda li titlob u sejjaħ l-erf. Fit-tieni qari kellna silta mill-Ittra ta' San Pawl ir-Rumani. Hawnhekk San Pawl ta' importanza kbira lill-imħabba ta' veru ħobbu lil xulxin bħal aħwa. U San Pawl kompla jisħaq u jgħid fuq ħafna affarijiet oħra importanti. Imbagħad it-tielet qari meħud mill-Evanġelu skont San Ġwan għallilna li aħna nistgħu nagħmlu frott jekk inkunu maqudin ma' Alla u ma' Kristu bħala fera imwaħla mad-dilja. F'dawn is-siltiet semmija. Insibu l-programm li fuqu Rita faslet ħajjita kollha. Rita hija l-omm mimlija ħeġġa li tagħmel tagħha il-kelma mill-ktieb tal-Proverbi li twissi lill-ulieda biex ifittxu l-erf li hu Alla li hu biss kapaċi jagħti tifsira tas-sew lill-ħajja. Permezz ta' dan l-erf il-ħajja se tkun aktar sabiħa għalihom. Tkompli tħeġġeġ l-ulieda biex joqogħdu dejjem attenti biex iżommu l-bogħod mit-triq il-ħażina u jimxu fit-triq it-tajba. Santa Rita hija tassew nisranija li jgħexet fl-imħabba ta' Alla. Għalkemm bħalna il-kol hija għexet f'din l-art, hija ħarset bil-ferħ lejn it-tama ta' ġejjieni sabiħ fil-qawmej għal-ħajja eterna. Hija timxi bil-inkwiet ta' din id-dinja għal-faraġ falla, timxi u tkanta kif kien jgħidilna Sant Augustin, bil-kant tesprimi l-ferħ
tkanta meta tkun kuntenta, imma l-kant inaqqas mid-dwejjaq tal-ħajja wkoll. Fit-tieni qari rajna kif San Pawl iħeġġeġ lill-insara ta' Ruma biex ikunu sodi fit-tiġrib u t-taħwit. Santa Rita wkoll żammet soda meta sofriet il-mewt violenti ta' żewġa u wara ftit meta reġgħet għexet mumenti diffiċli fil-mewt ta' żewġ ulieda li tant ħabbet. Hawn turina Rita rieda soda u kuraġġ. Kull min għadda minn ċirkostanzi bħal dawn hux jaf xi tfisser li tbati, li ssofri. Santa Rita wkoll għaddiet minn mumenti ta' disperazzjoni, imma il-mulej kien il-wens u l-għajnuna tagħha. Il-mulej għena tirbaħ il-mumenti diffiċli li fnewla ħajjita. Waslet saħansitra ta' biex taħfer bad kbir ta' mħabba ħadmet qatih biex fil-familja ta' żewġa terġa' s-saltan, il-paċi u aktar il-qoddim dan għamlitu wkoll fil-monasteru. Kien biss wara dan l-att tant importanti ta' paċi li Rita kienet ġiet milquha fil-monasteru ta' Santa Marija Maddalena ta' Kaxxa. Il-perseveranza fit-talb. Mingħajr talb ma tistax titkellem malla, għax din hi t-tifsira tal-kelma talb, jiġifieri li aħna nitkellmu ma' Alla, nagħmlu kuntatt personali miegħu. Dan Rita għamlitu u bil-kif. Tant li tradizzjoni ikkonservat sinjali. Eżempju għanna l-iskol ta' Rocca Porena li sar sinjal ta' talb. Hija blata din fuq quċċata ta' olja rip is-sema il-bot mill-ħsejjes. Dan huwa sallum post fejn eluf ta' nies jitilgħu biex jiltaqgħu ma' Alla permezz tat-talb, biex iroddulu ħajr, biex ifaħru lil Alla. It-talb ta' Santa Rita kien laħaq il-qofol tiegħu meta fil-kwiet u l-ġabra tal-monasteru Santa Rita ħadet sem l-aktar attiv fit-tbatija ta' Kristu msallab meta xewka mill-kuruna ta' fuq ras Kristu taret u difded ġbien Santa Rita. Dan kien l-aqwa mument ta' estasi, talb u meditazzjoni ta' Santa Rita. San Pawl ikompli jisħaq li l-veru nisrani għandu jkun dejjem attent għal bżonnijiet ta' ħutu l-bnedmin. Din il-karatteristika importanti fl-ordni Agostinjan. Santu Wistin, il-missier spirituali ta' dan l-ordni, għażel li jgħix ħajja fit-tfittix tal-verità u t-talb. Il-mulej l-ewwel għażlu lil Wistin bħala saċerdot u aktar tard bħala isqof. Huwa kellu jbiddel lan ta' ħajtu mhux biss billi jfittex il-verità, imma billi jħobb il-verità u l-imħabba lejn l-oħrajn. Santu Wistin jallimna illi li tkun tassew nisrani, simawa sew dissemmija, li tkun tassew nisrani jfisser li bil-għajnuna tat-talb twettaq
Ir-rida ta' Alla kif? Billi tgħin lill-bnedmin ħudek li fihom għandek tara lil Kristu. Tassew nisrani huwa dak li jara lil ħutu bl-istess għajnejn li jaraw lil Alla. Fi żmien Santa Rita, semmija il-ħajja fil-klawsura ma kienx tant stretta ta' kif nafu għallum. Is-sorjiet kienu jalternaw il-ħajja tat-talb mal-karità li kienu jwettqu. Din il-karità l-aktar li kienet titwettaq kien barra l-ħitan tal-monasteru. Huma kienu b'qalb kbira jgħinu l-romol, orfni u fuqra. Santa Rita kienet minn tal-ewwel biex timxi fuq it-talim tal-isqof ta' Ippona Wistin. Ja kienet tgħix ħajja ta' talb u anki tagħti l-għajnuna tagħha lil kull min kellu xi bżonn. Fuq kollox, hija l-imħabba l-qofol ta' kollox kif qalilna Ġesu stess. U Santa Rita l-qaddisa tagħna għamlet xogħla skont l-Evanġelju. Hija kienet bħal fera maquda mazzok li huwa Ġesu. Meta kif rajna fil-Vanġelu l-aħħar darba fis-siltiet li jsiru fil-Quddisa ta' Santa Rita, qalilna jekk tibqgħu fija u jiena fikom tagħmlu iva ħafna frott, mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Hawn ta' min jinnota li minn din il-pjanta, pjanta mhux qasrija ta' hawnhekk qed jgħid. Hawn ta' min jinnota li minn din il-pjanta jiġifieri ta' Santa Rita faqda ma' Ġesu, tassew li ħareġ ħafna frott. Ġenerazzjoni sħaħ ta' popli minn kull parti tad-dinja ħadu minn dan il-frott. U ma faħru lill-Alla permezz ta' din il-qaddisa li minn għandha rċevew ħafna u ħafna grazzi spiritwali u anki materjali. Hawn permezz tal-qari liturġiku fil-Quddisa ta' Santa Rita, stajna naraw aktar ċara it-triq ta' qdusija li fiha mxiet Santa Rita. U jekk aħna nixtiequ, jekk irridu, iva aħna wkoll, eżis semmija, nistgħu nimxu fuq l-eżempji sbieħ ta' din il-qaddisa Rita aktar il-qudiem. Se naraw aktar fid-dettall ta' kif il-qdusija sawret lill-qaddisa tagħna fl-istadji kollha li sawru ħajjita bħala tifla, arusa, armla u soru Agostinjana.
Issa se nitkellmu semmija fuq l-Umbria. Dan hu ir-reġjun ta' Santa Rita. Kull bniedem f'ħajtu huwa influenzat miż-żmien u l-art li jitwieled fihom. U Santa Rita biex eċċezzjoni għal dan. Ir-reġjun tal-Umbria li fih twildet u għexet Rita ta' karatteristiċi li jenu fil-formazzjoni ta' din il-mara żgħira fl-istatura imma kbira fi qdusita. Alla żejjen dan ir-reġjun Taljan biżbuħija li ma bħala. Tantu hekk li hu magħruf bħala Umbria Verde, Umbria Terra dei Santi, jiġifieri Umbria li tħaddar verde. Umbria l-art tal-qaddisin, Terra dei Santi. L-Umbria li tħaddar edna. L-Umbria u reġjun ta' imdawwar mit-tliet reġjuni tat-Toskana, il-Lazio u Marke. U reġjun magħluq mill-art, allura il-bot minn xatt il-baħar. Iżda hija art li tħares lejn is-sema li jdawwala u jlibbisha b'kull sfumatura ta' kulur aħdar li tant isebbaħa. Huwa reġjun imżejjen bil-ġmiel tal-oljiet u l-widien, bħalma naraw bejn Perugia u Spoleto, fejn hemmhekk ninmħu veduta meraviljuża, tipika ta' dan il-post. Hawn nistgħu nammiraw veduta isa presepju, b'villaġġi żgħar imperċin fuq il-qċaċet tal-oljiet lemmu l-hawn. Gruppi ta' djar tipiċi tant ħelwin. U x'ingħidu mbagħad għal mixtliet tas-siġar taż-żebbuġ flimkien ma' meded kbar ta' dwieli sakemm tista' tara b'għajnejk. Din hi l-qalba tal-Umbria. Ma jestużi wkoll huma l-muntanji li jżejnu dan ir-reġjun. Insemmu l-muntanja Subasio li tiddomina il-belt ta' Assisi u l-oljiet Sibellini fejn bejniethom insibu il-wied dejjaq ta' Norċja. Ħarsa ta' lejn dak li ġara fl-2016 għax veru ħasra dan ir-reġjun ġie milqud minn terremot qawwi fejn ħafna ċentri storiċi sfaw imġarfa. Fi żmienna dan fl-2016. Iżbuħija ta' dan ir-reġjun tidher ukoll semmija fil-glorja kollha tagħha meta tħares lejn la Pjana di Castelluccio. F'dan il-wied pittoresk ta' kull sena f'Ġunju issir il-festa tal-fjuri, isejħula Fiorita. Meta allura il-wied kollu ikun mimli fjuri qishom tapit kbir ikkolorit. Fl-Umbria ma nsimmux bliet kbar kosmopolitani bħal Ruma u Milan fejn wieħed jitlef l-identità tiegħu qalb popolazzjoni kbira. Il-bliet fl-Umbria huma iċken u allura tħossok parti minn din il-belt. Eżempju ta' dan huma Perugia, Foligno, Spoleto, Todi, Gubbio, Città di Castello u ħafna oħrajn. Dawn il-bliet m'għandhom xejn anqas ta' minn dawk il-bliet tant ikbar minnhom għax fil-fatt huma mżejna b'tant arti u spiritwalità li jagħmluhom tassew uniċi fil-għana tagħhom.
L-Umbria art tal-qaddisin. L-Umbria kif edna tissejjaħ l-art tal-qaddisin. Dan għaliex minn dan ir-reġjun ħarġu aġmielu ta' persuni li irnexxielhom jarmonizzaw dak li hu uman mad-divin f'armonija perfetta. Fihom tixel il-qdusija u mhux dan biss iżda wkoll nistgħu ngħidu li kull ma messew ġie mibdul fi qdusija. Dan nistgħu narawh ċar f'San Franġisk tas-Sisi li ħares lejn l-elementi naturali dan l-ilma in-nar u saħansitra l-mewt u nsibuh isejħilhom bi kliem ħija u uħti li soltu nużawhom għall-bnedmin. Issa sistemja minħabba nuqqas ta' spazju impossibbli li nsemmu tant qaddisin li fewħu dan ir-reġjun bi qdusithom. Se nsemmu biss xi wħud ħalli jkollna xi eżempji. Għandna pereżempju San Benedettu ta' Norċja u f'moħħna mill-ewwel tfetx ir-regola ta' ħajtu. Ora et labora, itlob u waħdem. Din ir-regola insibuha mifruxa madwar id-dinja kollha kull fejn hemm xi monasteru tal-Benedittini. Din ir-regola dawn il-monasteri irnexxilhom jiċċivilizzaw il-barbari u waqfuhom milli jkomplu jfarku u jagħmlu ħerba sħiħa minn kull ma kienu jsibu qudiemhom. Għandna San Franġisk ta' Bernardone ta' Assisi. Dan kien ikun fin-negozju ma' missieru sinjur kbir kien. Iżda huwa għażel li jimxi fil-passi ta' Ġesu, ħalla l-ġid kollu li kellu x-xalar biex jgħix fil-faqar. Huwa tassew ġenju u pojeta tal-qdusija, fqir imma fl-istess ħin waqt sinjur fl-imħabba li taħraq u li ssaffi. Tant kienet kbira u qawwija l-imħabba li kellu għal Kristu li fuq l-olja Verna rċiva l-pjagi bħalli mallem tiegħu. L-imħabba tiegħu lejn il-fuqra hija magħrufa sew. Il-ferħ tiegħu kien ġej bil-imħabba għamja lejn Kristu, kien jesprimih bil-kantu fit-tifħir tan-natura ta' madwaru. Huwa missier l-Ordni Franġiskan. Nafu li bat lil ħutu patrijiet biex ixerdu l-imħabba madwar id-dinja kollha. L-konventi Franġiskani huma mxerda mal-erbat tirjieħ tad-dinja. Ma' San Franġisk il-qudiem ingħaqdet Santa Kjara li fuq ir-regola ta' faqar u mħabba ta' San Franġisk fetħet kunventi tas-sorjiet tal-klawsura ibbażati fuq it-talim tiegħu. Dawn ukoll xterdu madwar id-dinja fejn jgħixu ħajja ta' talb u ta' kontemplazzjoni faqda ta' mħabba ma' Kristu u bejniethom. Aħna u Malta għandna s-sorjiet tal-Klarissi, San Ġiljan, li kontinwament jirċibu telefonati, itri, kollha jitolbuhom biex jitolbu għalihom. Ekku hemm nirringrazzjaw lil Mulej ta' dawn il-qaddisin li semmejna li qegħdin hemm semmja biex ikunu ta' eżempju għalina. Insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. O Santa Rita, a faithful wife and caring mother, you show the way for us to live our daily lives in holiness and zeal, in loving surrender to all that God wills. Through Christian model, we sing with joy through Santa Rita's praises. To God, our loving hearts we raise, till all our days be filled with God's wonders, such rose in Rita's hand, blossoms in every season.